Nissuktaw bl-ewwel ktieb. Ħares mulej bis-sabar li bih tħares u wara kif flittri u t-taqsimiet tal-kelma u liet il-bnedmin ħarsu bir-reqqa l-liġijiet motija minn dawk li tkellmu qabilhom u li mabruda għandhom għal-liġijiet eterni li inti tajthom għas-salvazzjoni ta' dejjem. Inġib quddiem għajnejja bniedem li jżomm jew jgħallem it-twissijiet tan-nies il-qodma dwar il-ħsejjes. Jekk dan jonqos mill-liġijiet tal-grammatika u jlissen il-kelma homo mingħajr l-ewwel ittra tagħha, l-oħrajn qarsu wiċċhom għalih iżjed minn meta jonqos mill-liġijiet tiegħek u jobgħod bniedem ieħor. Hu li hu bniedem. Bħalli kieku jħoss li kull għadu tiegħu jista' jagħmillu ħsara iżjed mill-mibeda li tqanqlu għalih. Jew bħalli kieku jista' jifni bniedem billi jippersegwitah iżjed milli hu stess jista' jifni qalbu bil-mibeda. Żgur li x-xjenza tal-grammatika mhijiex fina aktar il-ġewwa minn dak li hemm miktub fil-kuxjenza tagħna. Jiġifieri li ma nagħmlux lill-oħrajn dak li aħna ma rridux insofru. Kemm inti moħbi, Alla waħdek kbir li tgħix fis-skiet fil-għoli tas-smewwiet. Bliġi li qatt ma tiġi nieqsa inti tħallas il-ġibdiet ħżiena billi tagħmihom. U hekk jiġri li bniedem ħerqan li jagħmel isem fis-sena tat-taħdid u jinfex f'mibeda li ma bħala kontra l-għadu tiegħu quddiem bniedem imħallef u b'kotra ta' nies madwaru, jiftaħ għajnejh sewwa biex ma jiletx fil-kelma u jgħid inter homines. Waqt li mbagħad xejn ma jqis jekk bil-ġen ta' moħħu jeqred bniedem minn fost il-bnedmin. Dan hu l-qasam morali li kont mixħud fih jien imsejken ta' tfajjel. U t-talim ksibtu f'din il-għalqa fejn aktar kont nibża noħroġ b'xi barbariżmu milli niftaħ għajnejja biex jekk nagħmel dan l-iżball ma tiġinix il-għejra għal min ma jagħmlux. Dan qiegħed ngħidu Alla tiegħi biex nistqar miegħek fuq ix kienu jfaħħruni dawk li ridt noġobhom bħajja xierqa. Mal-maħċ il-bellija ta' għajb li kont mixħud fiha l-bogħod minn għajnejk. X'kien hemm għar minni f'għajnejk la darba anqas lil dawk stess li kienu jfaħħruni ma kont noġob. Għax b'gideb bla qatt kont inqarraq b'min kien iwassalni sal-iskola u bil-għalliema u l-ġenituri tiegħi. U dan minħabba l-logħob. Minħabba x-xewqa li mmur nara drammi boloħ, minħabba l-ġen li nsir nixbaħ lill-atturi. Kont saħansitra nisraq mill-maħżen u l-mejda tal-ġenituri tiegħi, jew għax imġiel minn leblieba l-ikel, jew biex ikolli xnati li tfal l-oħra meta ibejgħu lil-logħob tagħhom, għad li ma kienx joġobhom inqas milli joġob lili. F'dak il-logħob ukoll sikwiet kont naħtaf rebħiet bil-qerq. Mirbuħ jiena nnifsi mix-xewqa li nidher aqwa minn sħabi. Frattant, l-aktar ħaġa li ma kontx nistalija u li minħabba fiha kont naħtaf li sħabi bl-aħrax kienet dik meta naqbadhom jagħmlu bħali. Iżda jekk jaqbdu lili u jċanfruni, kont aktar nażel nisħon milli noqgħod għalihom. Din hi l-innoċenza ta' tfal? Le mulej, nitolbok Alla tiegħi, ħallini ngħidlek li mhijiex. Għax dawn il-ħwejjeġ li tfal jagħmlu l min jieħu ħsiebhom u lill-għalliema fil-logħob tal-lews u tal-boċċi u tal-asafar tal-bejt huma l-kollox l-istess ħwejjeġ li meta jikbru jagħmlu lill-prefetti u s-slaten fin-negozju ta' deheb u għelieqi u l-siera l-istess kif wara l-fer li jiġu kastigi aktar ħorox. Għalhekk
Sultan tagħna, meta inti urejtna tfal ċkejknin u għedt ta' minu bħalhom hija s-saltna ta' smewiet, tajtomilna biss bħala sinjal tal-umiltà. Madankollu mulej, lilek li inti l-ola u l-aqwa ħallieq u mexxej ta' kollox. Lilek, Alla tagħna, jiena nizzi ħajr ukoll kieku ridni nkun tifel biss. Għax f'dak il-omor ukoll kont neżisti u ngħix u nħoss. Kont infittex li nżomm ruħi qawwi u sħiħ f'dik il-qawwa li jiġbija tal-għaqda waħda li żjed misterjuża li jinġejt minna. Kelli xi ħaġa trossni minn ġewwa biex inħares il-qawwa tas-sensi tiegħi. U kont nitaxxaq bil-verità sa fi ħsibijiet ċkejkna fuq ħwejjeġ żgħar. Ma kontx irrid min iqarraq bija. Moħħi kien iżomm tajjeb, il-kliem ma kienx jonqosni, il-ħbiberija kienet issaħħarni, kont naħrab id-dbatija, it-tmaqdir, l-injoranza. Xemm aktar tal-għaġeb u ta' min ifaħħru fi ħlejqa ħajja bħal din. Dawn il-ħwejjeġ huma kollha għotja ta' Alla tiegħi. Mhux jien tajthom lili nnifsi. Huma kollha ġid u dan il-ġid huwa jien. Mela min għamilni u tajjeb u l-ġid tiegħi u naqbeż bil-ferħ qudiemu wkoll għall-ġid kollu li bih kont it-tifel li kont. Id-dnub tiegħi kien dan. Li dak kollu li kien jaxxaqni u jollini, dak kollu li għalija kien verità, kont infittxu mhux fih iżda fil-ħlejjaq tiegħu. Jiġifieri fija nnifsi u fl-oħrajn. U minħabba fekk kont niġġarraf fid-dbatijiet, fit-taħwit, fl-iżbalji. Nizzik ħajr ħlewwa tiegħi, ġieħ tiegħi u tama tiegħi. Nizzik ħajr għall-lotjiet tiegħek Alla tiegħi. Ħarisom li, għax bekk tkun tħares lili, u d-doni li tajtni joktru u jissaħħu u jiena nkun miegħek għax għalhekk tajthom li. Tmiem l-ewwel ktieb. It-tieni ktieb, żagħżugħ ta' 16. Irrid niftakar f'ħajt il-moqżiża tal-imoddi u t-taħsir żieni ta' ruħi, mhux għax għandhom xi ħaġa tiġbidni, iżda biex inħobb lilek Alla tiegħi. Dan nagħmlu bożza għal imħabtek, billi fl-imrar ta' tifkirieti inġib quddiem għajnejja treqati mill-lar ħalli toħla għalija int. Ħlewwa li ma tqarraqx, ħlewwa ħienja u żgura. U int tiġborni mit-tixrid ta' ruħi. Ruħ li jinqattajt biċċiet meta tajt dari lil wieħed lilek u nħlejt fil-ħafna. Għax żożiti ġieli kont inħossni mkebbes bix-xewqa li niġba beħwejjeġ baxxi u kelli l-wiċċ noqgħod niġġerra fil-mażġar ta' ħafna mħabbiet mudlama. Ġmieli għab u sirt mintna f'għajnejk waqt li oġobt li l-nifsi u fittixt li ninoġob f'għajnejn il-bnedmin. X'kien il-għena tiegħi ħlief li nħobb u nkun maħbub. Iżda ma kontx inżomm li l-nifsi fil-qies f'dik li jiġġibda bejn ruħ u oħra bla ma nisboq it-tarf dawli tal-ħbiberija u mill-ħama tal-ġibdiet tal-ġisem u l-fawwara ta' żożiti kien jitla' ċpar isaħħab u jdallam lil qalbi. Hekk li ma stajtx nażel id-difa tal-għoża mid-dalma taż-żina. It-tnejn flimkien kienu jbaqbqu ġewwa fija f'taħwida waħda u jkaxkru lil żożiti bla għaqal lejn it-tiġrif tax-xewqa taż-żiena biex jarquha fil-arar tal-arukażijiet.
bla ma ndbaħt, il-ħadab tiegħek kien jafas fuqi. Il-ktajjen ta' ħajti li tmut tarxuni bil-ħsejjes tagħhom bħala kastik għat-tkabbir ta' ruħi. Bqajt nitbiet minnek dejjem iżjed u int ħallejtni nitbiet. Tħabat, ixxerrit u nħlejt u ż-żina tiegħi far. U int bqajt sieket. Int, ena tiegħi li domt ma għaraftek, int bqajt sieket matul dak iż-żmien. Waqt li jien bqajt nitbiet iżjed minnek fost ħafna u ħafna żriera ħniexfa ta' dbatijiet, mormi, u minn fuq bija nnifsi f'telqa li ma tafx mistrieħ. Min seta' jtaffili d-dieqa ta' qalbi, jibdilli fġid il-ħlewiet li josfru tal-ħlejjaq li ġew l-aħħar, u jnissilli skop għallena li kont insib fihom. Bekk il-mewġ ta' Żożiti, jekk ma setax jikkalma, kien għall-inqas jitkisser fuq xatt iż-żwieġ u ruħi teda bil-ħsieb li nġiblu lid fid-dinja skont il-liġi tiegħek mulej, li xettel ukoll iż-żraġen tal-mewt tagħna u tista' tmittidek bil-ħlewwa biex ittaffi t-tingiż tax-xewk li nibed barra mill-ġenna tiegħek. Għax il-qawwa tiegħek li tista' kollox mhijiex imbeda minna, anqas meta aħna nkunu mbedin minnek. Żgur mess niftaħt widnejja iżjed biex nisma' l-leħen ta' sħabiet tiegħek. Nies bħal dawn ikollhom it-taħbit tal-ħajja u jiena rrid kieku neħliskom minnu. U tajjeb li raġel ma jmiss mara u ir-raġel mhux miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Min hu miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif jogħġob lil martu. Iva, mess niftaħt widnejja iżjed biex nisma' dawn l-ilħna u nsirewnuko minħabba s-saltna ta' smewiet u hekk nistenna iżjed ħieni it-tannieq tiegħek. Iżda msejken li jien ħriġt barra mill-qies u ntlaqt nitqalleb mal-kurrenti tiegħi u nitbiet minnek. Żbaqt it-trufijiet kollha tal-liġi tiegħek bla ma bqajt ħieles mill-kastigi tiegħek. Għax min fost il-bnedmin jista' jeħles minnhom. Int kont dejjem fuqi, issawwatni bi ħniena kbira u trox rusa u mrar li ma bħalu fuq il-għaxqiet kollha tiegħi mhux xierqa. Ħalli bekk infittex għaxqa bla qrusa u jekk iseħħ li nsiba ma nsibx oħra ħliefek mulej. Ħliefek li taħbilna dbatija taħt il-libsa tal-liġi, tidrobna biex tfejjaqna u toqtolna biex ma mmutux imbetin minnek. Fejn kont jien? U kemm kont it-turufnat il-bot mill-lena ta' darek fis-16 sena ta' omor ġismi. Dan ħakimni u ntlaqt għalih kolni kemm jien biż-żina iblaħ tiegħi li n-nies bla ġieħ tħalliha għaddej imma l-liġi tiegħek tipprojbih. Rabati ma fitxewx li jeħilsuni mit-tiġrif u jiġbruni fiż-żwieġ. Fitxew biss li jien nitgħallem ninseġ diskorsi mill-aqwa u bi kliem sabiħ indawwar lill-oħrajn għall-fehma tiegħi. Sewwa sew f'dik is-sena qtajt l-istudji tiegħi u rġajt lura d-dar minn Madawra, il-belt fil-qrib fejn mort meta bdejt nivvjaġġa biex hemmhekk nistudja l-letteratura u l-elokwenza. Tad-dar kienu diġà bdew ifadlu għalija biex nagħmel vjaġġ itwal u mmur f'Kartaġni, iktar għax missieri xtaq ħafna li nitgħallem milli għax seta' jonfoqli.
raġel bħalu mill-muniċipju ta' Tagaste li żgur ma kienx għani. Imma lil min qiegħed ngħidu dan? Mhux lilek Alla tiegħi, iżda qiegħed ngħidu quddiemek lill-ġensi, lill-ġens tal-bnedmin, lil dawk il-ftit li forsi din il-kitba tiegħi qatt tiġi f'idejhom. U għalfejn? Biex sew jien u sew min jaqra dan, nifmu minn liema għammieq jaħtiġinna nsejħulek. U xemm meqreb lejn widnejk minn bniedem li jiftaħ qalbu quddiemek u jgħix bil-fidi. Min ma kienx jolli bit-tifħir lil dak ir-raġel, lil missieri li rid jonfoq għal ibnu iżjed milli kien jiflaħ u jagħtih il-meħtieġ kollu biex imur jistudja f'belt imbeda. Bosta oħrajn wisqona minnu ma kinux jagħmlu nefqa bħal dik għal uliedhom. U sa frattant, dak l-istess missier ma għamel xejn biex isir jaf kif kont nikber quddiemek jew kemm kont safi. Kien biżżejjed għalih li nkun ninqala ħafna d-diskorsi, jew aħjar ninqala l-barra miż-żara tiegħek u Alla li int waħdek is-sit tas-sew u twajjeb tal-għalqa tiegħek li qalbi. Mela f'dik is-16-il sena ta' omri irġajt bdejt noqgħod ma' missieri u ommi. U minħabba l-ħtieġa tad-dar ħadd btala minn kull skola. F'dik il-ħajja ta' għas il-olliq taż-żina kiber u għola l-fuq minn rasi u ma kienx hemm id li setat tqaċċatuli. Anzi, darba jienu ninħasel dak il-missier rani u ntebaħ li l-ħaqt daġġ bis-sinjali taż-żożija mqarba fuqi. Huwa stħajjel li minn dak il-ħin stess kien qiegħed jerfa' lilu li tibnu fuq dirajh u bwiċċu għad-dawl ma jgħid lill-ommi, ferħan f'dik is-sakra li biha din id-dinja nsiet lilek il-ħalliq tagħha u minn flokok ħabbet lill-ħlejjaq tiegħek, sakrana b'dak l-inbit moħbi tar-rieda tagħha mħassra u mxaqilba lejn kull ma hu baxx. Iżda f'qalb ommi int kont diġà bdejt tibni t-tempju tiegħek u qed is-sisien tal-amara mqazza tiegħek waqt li missieri kien għadu katekumenu u minn ftit ta' żmien l-hawn biss. Għalhekk inħasdet u tħawdet minn kwit qaddis għax għad li kont għadni minix imammet beżet li kienu se jinfetħuli traqati mawġa li jimxi fihom min jagħtik daru u mhux wiċċu. Imsejken li jien. Għandi l-wiċċ ngħid li jien bqajt sieket Alla tiegħi, meta jien kont qed nitbiegħed dejjem aktar minnek. Tassew li bqajt sieket miegħi f'dak iż-żmien. Mela ta' min kien jekk mhux tiegħek il-kliem li kont wassalli f'udnejja permezz ta' ommi, il-qaddejja fidila tiegħek. Iżda xejn minnu ma kien jinżel sa qalbi biex nisma' minna. Għaxi riditni, għad għandi f'moħħi t-tifkira tal-ħeġġa bla qies li kienet twissini biha, riditni nitbiegħed miż-żina u l-iżjed biex ma nitħallax man-nisa tal-oħrajn. Dawn għalija kienu twissijiet in-nisa li kien imissni nistħi nagħti widen għalihom. Imma kienu twissijiet tiegħek u jiena ma ntbaħħx. Għalhekk derli li jint kont sieket u li kienet qiegħda tkellimni waqt li permezz tagħha int ma bqajtx sieket miegħi. U fiha jien kont inkasbar lilek, jien bina u qaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek. Iżda ma kontx naf. U bqajt nieżel l-isfel fil-għammieq bama kbir li kont nistħi fost iż-żgħażagħ tampari inkun inqas faħxi minnhom. Kont nismagħhom jitkabbru bl-emil tagħhom ta' għajb li aktar ma kien ikun baxx, aktar kienu jiftaħru bih. U kont nieħu gost nagħmel bħalhom, mhux biss għall-pjaċir, iżda wkoll biex ifaħruni
Xem jistħoqlu tmaqdir jekk mhux il-vizzju. Jien, biex ma jkollix min imaqdarni, kont nodos fil-vizzji. U jekk ma nkun waqaft bebda ħażen li għamilni ħati daqs min ikun imarraq fih, kont inħarref u naqla minn żniedi dak li ma nkunx għamilt. Għax ma rridx nidher qisni wieħed li iżjed ma jkun bl-ħtija aktar ikun ħaqqu tmaqdir. U ma rrid li jkun hemm ħadd li aktar ma jkun safi iżjed iqisni baxx. Ara ma' min issaħibt, jienu għaddej mill-pjazzezz ta' Babel, nitqalleb fil-ħama tagħha, qisni fil-kannella u żjud prezzjużi. U biex nodos iktar l-isfel ġo fih, il-għadu ma jidirx kien jirfes fuqi u jqarraq bija, miftuħ kif kont għal-qerq. Dik li kienet diġa ħarbet minn ġo nofs Babel, imma li kienet għada titlajja fl-inħawi l-oħra tagħha. Il-ġisem tiegħi. Tassew li wissietni biex inżomm ruħi safi. Iżda mbagħad dwar il-fatt li semet fuqi minant missieri. Għad li minnu fih beda jħassiba ħażin u rat kemm kien se jkun li ta' tiġrib il-qudiem. Xejn ma fitxet biex jekk ma setax jitqaċċat li għal kollox, għall-inqas tiġboruli fir-rabta tal-imħabba taż-żwieġ. Ma fitxet xejn minn dan, għax beżet li x-xkil taż-żwieġ seta' jfixkilni fit-tama tiegħi. Mhux it-tama li ommi kellha fik għall-ħajja li ġejja, iżda t-tama tal-erf li sew missieri u sew ommi riduni ħafna nikseb. Il-wieħed għax fuqek ma kien jaħseb kważi xejn u fuq ikellu ħsibijiet ta' fruha. L-oħra għax ħasbet li l-istudju u t-talim ta' dak iż-żmien ma kienux se jfixkluni għalli ġej, anzi setaw ikunuli ta' xi għajnuna fit-triq tiegħi għal għandek. Dan hu kull ma nistħajja li ġara. Minn dak li niftakar kif kienu jaħsbuha missieri u ommi. Kienu wkoll jarħu l-riedni għax-xalar aktar mill-disċiplina meqjusa kienet tridhom. Bekk kont naħli ħajti fil-ħafna ġibdiet tiegħi u ċpar ksieli kollox u ħbiel id-dera ħelwa tal-verità tiegħek u Alla. Ħsuniti kienet toħroġ mis-simna tiegħi.